Ministru, x'kienu konklużjonijiet minn dan is-summit? Sfortunatament min-naħa Ewropea jidher li hawn xettiċiżmu dwar dak li għandu x'jaqsam kemm irridu ninfetħu għal kumplament tad-dinja suq ħieles għal fatt li jkollna aktar negozju u anke ftehim li fil-fema tiegħi huwa tajjeb ħafna mal-Kanada li huwa wieħed mill-iktar pajjiżi progressivi tad-dinja qed jsib problemi, qed jsib biex ngħidu hekk ċertu reżistenza minn gvern reġjonali li turi kumbat l-iżvantaġġi ta' kif taħdem l-Unjoni Ewropea u tnaqqas mill-kredibilità internazzjonali x'hekk ma tistax tagħmel ftehim bħal dan mal-Kanada ma nafx ma min tista' tagħmlu. Mill-lat pożittiv naħseb kellna diskussjoni b'saħħithom u tajba ħafna dwar strateġija għal Russja, għas-Sirja u naħseb li hemm grad sewwa ta' konverġenza. Konverġenza li wieħed jitkellem ċertu affarijiet mhumiex aċċettabbli, l-qtil li qed jsir fis-Sirja mhuwiex aċċettabbli, speċjalment ta' nies innoċenti, imma hemm bżonn engagement mar-Russja. U l-engagement mar-Russja huwa l-aħjar mod li jsir biex naraw nuru fejn ma naqblux imma bil-fors irid jkollna relazzjoni ma' dan il-ġar tant importanti. Dwar ir-rigward li għandu x'jaqsam mal-immigrazzjoni jien sodisfatt mill-fatt illi qegħdin mexxin il-qudiem f'dak li għandu x'jaqsam mal-pjanijiet biex ngħinu lil pajjiżi Afrikani, kont sodisfatt ħafna minn dak li qalet Federica Mogherini speċjalment man-Niger, tgħidu li n-Niger x'għandu x'jaqsam ma' pajjiżna. In-Niger huwa dak il-pajjiż minn fejn il-mijiet eluf ta' immigranti jgħaddu biex imbagħad imorru għal-Libja u dak li qed tagħmel tipprova tagħmel l-Unjoni Ewropea li tipprova timmaniġġja twaqqaf tara kif tista' tikkontrolla il-fluss ta' dawn in-nies biex ma jkunux qegħdin jiġu għal-Libja biex imbagħad ma jibqgħux ġejjin għall-kumplament tal-Ewropa. Mill-bqija imma il-problema ta' nuqqas taqbil dwar kif għandu jinqasam il-peace għadha hemmhekk. Infatti Tusk qal li s-solidarjetà mhix à la carte fir-rigward tal-immigrazzjoni u qegħdin jistennew xi proposti konkreti sa Diċembru. X'tip ta' proposti qed jerġa' jistenna issa Tusk illi mistenni jiġu diskussi issa fis-summit li jmiss? Aħna rridu nkomplu naħsbu għal rasna. Naħseb li dik hija il-bottom line li rridu nkomplu naraw kif nieħdu l-miżuri li jkun hemm bżonn sabiex nipproteġu l-pajjiżna, salvaw il-ħajjiet, nimxu b'mod uman, imma Alla ħarsa għodu nistennew l-Unjoni Ewropea biex kulħadd jaqbel. Kien hemm passi l qudiem mhumiex biżżejjed u rridu nimxu iktar il qudiem. Fuq Brexit kontu qed nistennew iktar informazzjoni minn Theresa May għaliex jidher li kemm ikkonfermat li se jkun hemm il-trattat l-artiklu 50 illi se jidħol fis-seħħa ngħidlek f'Marzu illi ġej. Għaxxejn naħseb li għamlet eżattament dak li kien mistenni u naħseb minn qed jinterpreta ħajkun hemm diskussjoni qed jinterpreta ħasin ma setax ikun hemm diskussjoni smajna biss dak li qalet il-Prim Ministru Ingliż konfermat ħafna mill-affarijiet li nafu s'issa u qed irid jistenna qabel ma jkun hemm l-avviż formali sa Marzu li ġej, diskussjoni ma jistgħux jibdew.